Fisem uħti inser nibqa' niġġieled sabiex issir ġustizzja ma' dawk kollha li sfaw vittmi bħal Bernice. Hekk sostniet oħt Bernice Cassar, il-mara li sfat vittma ta' vjolenza domestika bl-eks raġel tagħha jispiċċa joqtolha. Waqt konferenza fjum il-mara, Alessia Cilja Portelli qalet li kienet għamlet wedda ma' oħta fil-jum ta' traċedja u għeda li tkun il-vuċi ta' oħta u ta' dawk kollha li bħal oħta sfaw vittmi ta' vjolenza u abbuż. Isostniet li għalkemm dan id-dulur fuq il-familja ser jibqa' dejjem, fl-aħħar mill-aħħar mill-qtil toħta ħarġu fattur importanti fosthom illi bosta nisa resqu l-qudiem bil-problemi tagħhom, dan apparti li qamet ukoll kuxjenza fuq kemm mikera u perikoluża l-vjolenza domestika, mhux biss l-individwu li jkun għaddej minnha, iżda anki għas-soċjetà ġenerali. Alessia Cilja Portelli komplet tisħaq kif il-fatt li l-inkjesta pubblika dwar l-qtil ta' oħta ikkonkludiet li seħħu ammonti ta' fallimenti sistematiċi li finalment ikkontribwixxew għal mewt tagħha huwa verament inaċċettabbli. Dan anki għal fatt li l-istat instab li naqas lil din l-omm ta' żewġ titfal li kellha biss 40 sena propju minħabba li kienet repetutament irrapportat lill-eks sieħeb tagħha lill-pulizija u kellha ordni ta' protezzjoni fil-konfront tagħha. Apparti dan, fil-jiem ta' qabel qtil, l-avukat tagħha kien ħeġġeġ lill-awtoritajiet sabiex jintervjenu wara li nkisret din l-ordni.